Meta kien qed jieħu sehem fil-programm Sibt il-Punt fuq One Radio, id-Deputat Nazzjonalista Joe Falzon kien kritiku għal min qed jgħid li f'Malta hawn il-faqar. Qal li meta qed jiltaqa' man-nies qed jieħu l-impressjoni li ċertu familji li qabel kienu jsifru u issa ma jaffordjawx qed jgħidu li huma foqra. Pereżempju ħalli ngħid xi ħaġa illi ngħixuhom fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Pereżempju illum il-fatt li għandek nies iżjed isifru prattikament u jew ikoll iħossu l-bżonn iktar ta' holiday f'xi żmien jew ieħor, dik naturalment ħażidlek il-pressjoni. U min ma jkunx qiegħed jista' jagħmilha illa għaliex għandu dal-minimum wage, dik għalih iħossha faqar. Immedjata reazzjoni tas-semmija partikolarment dawk li qed isibu diffikultajiet serji biex iwasslu sal-aħħar tax-xahar bidħul finanzjarju li għandhom. Allura jinfqila waħdija hekk. Dawn ma jafux li n-nies foqra, mela mhumiex foqra n-nies. Meta raġel self-employed laqgħa xogħol m'għandu. Meta tifel b'500 paga irid jiżżewweġ. Ma nistax nifhem għaliex jingħadu dawk l-affarijiet. U mbagħad inti il-bieraħ smajt qassis ħanajda wkoll issa bħal ma smajt lil kont titkellmu, dan il-qassis għalek li tinafas qalbhom meta jiġu familji u jgħidulu li sa tibda l-iskola u m'għandhomx biex ituhom lanċ magħhom. Il-kummenti espressi fl-aħħar sigħat mid-Deputat Nazzjonalista Joe Falzon għanqlu wkoll reazzjoni ta' rabja fost dawk laqdiet u individwi li qed jaħdmu biex iqajmu kuxjenza fuq ir-realtà tal-faqar f'Malta. L-aktar figuri riċenti maħruġa mill-Unjoni Ewropea jindikaw li matul l-2010 f'Malta kien hawn 20.6% tal-popolazzjoni f'riskju ta' faqar u esklużjoni soċjali.